Dan huwa Jeremy Camilleri, ir-raġel Malti Franċiż li qed jiġi interrogat mill-pulizija brabta mal-każ xokkanti li seħħ dan il-lejl fil-Gżira fejn għall-ħabta tas-sija ta' filgħodu mara torka ta' 30 sena tilfet ħajjitha wara li tajret minn vettura tal-għamla BMW misjuqa minn Camilleri nnifsu li għandu diversi sentenzi tal-qorti iżda kien barra fuq probation. Dan il-każ seħħ fi triq testa ferrata il-Gżira u d-dinamika ta' kif seħħ il-każ hija bħal tal-films. Mill-filmati ta' CCTV li kienu qed jiċċirkulaw fuq il-medja soċjali fl-aħħar sigħat jidher li Camilleri baqa' dieħel bil-karozza fi stabbiliment tal-ikel tant li l-vettura tiegħu feqet il-ħġieġ tal-istess binja li tinsab biżwiet il-pompa tal-petrol li hemm f'din it-triq. Id-dettalji ta' kif mietet din it-tfajla huma taqsim il-qalb. Dan hekk kif sorsi li kienu fil-post spjegawna kif is-sewwieq kien aggressiv mhux biss lejn il-vittma iżda anke lejn dawk li pruvaw jagħtuha l-ewwel għajnuna. Fil-fatt ir-raġel qabad iwaddab il-ġebel li waqgħu mill-istabbiliment wara l-impatt u sar aggressiv u beda jixħed dak kollu li sab għal idejh. Kien biss blużu ta' taser gun tal-pulizija li r-raġel inżamm taħt kontroll u wara li sarlu test kien konfermat li r-raġel kien taħt l-effetti ta' droga. Fil-post issejjaħ tim mediku sabiex jassistu lill-vittma, iżda sfortunatament din tilfet ħajjitha ftit tal-ħin wara fl-isptar Mater Dei. Min-naħa l-oħra x-xufier ittieħed l-isptar u qiegħed jiġi interrogat mill-pulizija. Jidher li Camilleri ma kienx jaf lill-vittma. Iċ-ċittadin Malti Franċiż mhuwiex isem ġdid mal-forzi tal-ordni tant li kien involut f'diversi każijiet li seħħew fl-aħħar xhur. Fil-fatt f'Jannar li għadda quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek, Camilleri tressaq il-qorti brabta ma' żewġ serqiet. Huwa kien akkużat li seraq xi oġġetti minn health shop f'Ħattart filwaqt li seraq ukoll minn ħanut f'Taslima. Jeremy Camilleri kien akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet ta' ordni ta' probation li kienet inħarġet lilu wara l-instabħati ta' reat ieħor minn qorti f'Għawdex fi frar tal-2021. Brabta ma' dan il-każ tal-Gżira nfetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Nadin Lija filwaqt li l-Pulizija għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.